Il-coronavirus wera biċ-ċar u enfasizza l-ħtieġa li l-pajjiżi jiffukaw fuq l-industriji diġitali u t-teknoloġija emerġenti biex ifasslu ekonomiji sostenibbli. Il-Ministru responsabbli mill-iżvilupp sostenibbli Carmelo Abela saħaq fuq dan il-punt fl-laqgħa diġitali dwar il-politika għall-iżvilupp sostenibbli tal-OECD. Il-Ministru saħaq fuq il-bżonn li dawn it-teknoloġiji jiġu xprunati mhux biss fid-dinja tan-negozju imma wkoll fih dan il-gvern u fil-ħajja soċjali ta' kuljum. Spjega li l-pajjiżi jridu jħarsu l-qudiem lejn metodi innovattivi biex jindirizzaw setturi ekonomiċi ġodda għal wara l-imxija tal-COVID-19. Il-Ministru Carmelo Abela semma l-fatt li Malta, anke jekk pajjiż żgħir b'riżorsi limitati, għarfet il-potenzjal tal-investiment teknoloġiku fis-setturi differenti u ilha tinvesti fl-aġenda diġitali għal numru ta' snin. Hemm bżonn li naħsbu aktar fuq ekonomija b'mod differenti u ċertament li l-ekonomija diġitali tista' tagħtina dan il-vantaġġ li aħna naħsbu dwar kif l-ekonomija tagħna tista' anke tieħu xejra differenti permezz ta' tħaddim ta' aktar ekonomija li tkun ibbażata fuq dik li aħna tinsejħu l-ekonomija diġitali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.